L-għada l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ħasem fil-programm Extra. Il-Partit Laburista kellu iktar saħħa biex jenfasizza l-punt tiegħu li qed tinkiser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti bl-iskema Pagi PN tal-Partit Nazzjonalista. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Imbonici u n-Notari Incastal de Paris innutaw kif Extra De Marco ma tkellimx dwar relazzjoni kummerċjali, iżda biss dwar donazzjonijiet. Mhux flus, mhux qed nitkellmu fuq 1,000 euro, imma il-flus imsemmija kienu 70,000 euro fis-sena. X'in l-opinjoni tiegħek dwar di? Di mhux kwistjoni ta' knee-jerk reaction jew le. Simon irċieva SMS ta' persuna li qed jgħidu isma' jiena nixtieq nintaqa' biex nieħu donazzjonijiet lura. Meta wieħed jagħti donazzjoni, jagħtiha bl-ebda rabta. Fi kliem il-Ministru Imbonici hekk qatt kien hemm konferma li kienu qed jidħlu donazzjonijiet li eċċedu dak mitlub mill-liġi kien dan. Din tagħmel l-istorja iktar serja x'issanna konferma mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Mill-liġi tal-finanzjament tal-partiti hemm limit ta' kemm wieħed jista' jaċċetta donazzjonijiet mingħand kumpaniji jew persuni. Il-limit huwa 25,000 euro, dak il-limit inqabes u din hija xi ħaġa li hija illegali. Il-Notari Incastal de Paris għalli dan il-konflitt qed ikompli jitfal Simon Busuttil f'iżolament bil-Viċi Kap tiegħu u nies b'kariga għolja fil-partit jiddistakkaw jew jagħtu verżjonijiet differenti minnu. Iva, Simon Busuttil f'din it-taħwida kollha li krew stess huwa iżolat. Meta tiġu għassiju in-nies anka ta' madwaru fosthom Alex Pericikalaxxone, Chris Said u anka bl-iktar mod ċar Mario De Marco qegħdin jiżolaw ruhom minn dak li tgħid Simon Busuttil. Iż-żewġ kelliema fakru kif kollox ġara wara li ħarġet l-inkjesta ta' Beppe Fenekadami 15 ilu. Bil-kap tal-Oppożizzjoni jipprova joħloq diversiv billi ħareġ kontra l-investiment tal-ITS biex spiċċa spara f'saqajh.